Il-ħolma li madwar 15 kelb ta' razza pitbull jittieħdu l-Italja bil-ħsieb li jingħataw ħajja ħjar sfaxxat fix-xejn wara l-ispezzjoni f'Santwarju tal-Annimali f'Napli kixfet realtà ferm differenti. Ma' TVM News il-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali Dr. Flera Bela qalet li l-intenzjoni tad-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali kienet ġenwina, iżda ma ħassix li kienet se tagħmel ġustizzja mal-klieb. Ix-xenarju lokali juri r-raġuni għal dawn il-klieb kienu se jittieħdu l-Italja. Sfortunatament għaw ħafna klieb li huma ta' bully ta' natura bully breed mix jew pure ħafna drabi dawn mix li ilhom hawnhekk. Spezzjoni waħda uffiċjal tal-MSPCA f'Napli kienet biżżejjed biex tikkonvinċija li l-ambjent ma kienx xieraq għal dawn il-klieb. Kien għalhekk li 50 jiem irrakkomandat biex din l-operazzjoni titwaqqaf. Kif il-fatt ordnat li għandu jsir is-Segretarju Parlamentari għal ħarsien tal-Annimali Alicia Moġeja Sajd. Il-fatt li d-deċiżjoni u aħjar ir-rakkomandazzjoni tiegħi kienet li jibqgħu minna nnifisha għandha tindika. U nirringrazzja li min huwa politiku li ħa dir-rakkomandazzjoni u ta' deċiżjoni l-ordni li titwaqqaf l-operazzjoni. Sostniet li dan ġara wkoll wara diversi sejħiet ta' attivisti waqdiet tal-annimali. Qalet li wħud minn dawn il-klieb issa jinsabu fi triqithom għal dar ġdida, fosthom Tequila. Tequila li hija kelba ta' animal welfare salva diversi ħajjiet sabet dar. U minn hawn Tequila ngħidilha grazzi tal-li salvajt il-ħajjiet and it's good you're going home. Ma' Tequila qalet li hemm 15 kelb u kelba li se jmorru f'dar oħra, soreli fis-srita bħala suċċess. Numru sabiħ ta' adozzjonijiet li għandhom isiru fil-ġranet li ġejjin żmien il-miliet, ġifieri it's a wonderful gift for the volunteers that work here, for the staff that give the huts, u anki għalina l-animal lovers kollha li dawn ħarsibu dar. Qalet li tista' tifhem li l-bully breeds mhumiex l-aktar klieb faċli li wieħed ikollu, madankollu temmen li l-klieb mhumiex kattivi, iżda bħalma rajna fil-passat jirreaġixxu għal snin ta' abbuż u kattiverija. Temmet tisħaq li jekk persuna se ddaħħal kelb f'dara għandha tara fl-impenn kbir li dan iġib miegħu.